Mela nibdew bl-ewwel punt importanti ħafna. Is-sistema tal-pensjoni li għandna, Mhm. alright, mhijiex iddiżinjata biex ittik pensjoni, dħul ta' pensjoni li huwa qrib dak il-pakkett li inti kont taqla waqt li kont qed taħdem. Però kif inhi maħduma s-sistema tagħna, waqt li l-prinċipju soċjali huwa ta' żewġ terzi fuq il-paga bażika. Hawnhekk tajjeb li naċċenna fuqha. F'hekk inti għandek pakkett ta' 27,000 euro, alright, li l-paga bażika hija 18,000 u l-ieħor production bonus u l-ieħor huwa transport allowance, right? Il-pensjoni, il-kontribuzzjoni tiegħek ma titħallas fuq is-27,000, titħallas fuq dak il-18,000. Dan għandu impatt għax ovvjament iżjed ma tkun għolja l-income sas-ceiling, issa nispjega s-ceiling x'inhu, iżjed sa tkun għolja il-pensjoni tiegħek. Alright, so dik hija l-ewwel pass importanti ħafna, alright, l-ewwel pass importanti ħafna. Issa il-pensjoni mela s-sistema tal-pensjoni tagħna nerġa' ngħid hija maħduma fuq ceiling. Il-jargon huwa maximum pensionable income, okay? Da ceiling waħda mill-affarijiet importanti li għamilna fil-riformi, right? Qabel da ceiling ma kienx jiċċaqlaq. U da krea effett negattiv ħafna għal minnu pensjonant illum. Għax bejn il-79 u 2004 is-ceiling kull ma ċaqlaq qisu b'2,000 euro waqt il-paga l-average wage, il-paga medja, żdiedet ma nafx kemm. Allura r-relazzjoni bejn il-paga medja u il-pensjoni medja intilfet. Ġifieri purchasing power mill-paga u purchasing power mill-pension income intilef. Mela waħda mill-affarijiet importanti ħafna li għamilna hija waqt nitkellem għal cohort, right, tiegħek bejn 21 u 41. Li għamilna mekkaniżmu biex kull sena da ceiling jiżdied. Okay? U jiżdied formula li hija mibnija b'żewġ elementi. Waħda l-inflazzjoni li ġejja mill-pagi u l-oħra l-inflazzjoni li ġejja minn dak nsejħu retail goods. Issa f'ekonomija normali, alright, l-inflazzjoni tal-paga tiżdied ħafna iżjed maġla minn l-inflation tal-retail goods. Dawn l-aħħar sentejn ma kinux normali. Rajna kif nafu mħabba l-gwerra u l-enerġija u mbagħad l-enerġija l-impatt fuq l-ikel, il-grain tal-Ukraine ma jistax jiġi esportat, etc. Allura rajna però normali, right, tiżdied il-paga tiżdied iżjed. Allura l-formula hija magħmula minn 70% mal-inflazzjoni tal-paga u 30% mal-inflazzjoni tal-goods. Okay? U mindu daħħalna dal-indexation il-maximum pensionable income, il-ceiling, right, żdied minn 15,500 għal 27,800. Okay? Li hija żieda sostanzjali. Okay? Issa kif tinħaddem il-pensjoni hija inti ma tuħux is-ceiling, inti tuħu żewġ terzi ta' dak is-ceiling. Mela jekk jiena għandi paga illum paga, alright, ta' 35,000 euro, right, u terajt illum, il-massimu pensjoni meta nittikja kollox, right, u ħafna nies ma jittikjawx kollox, hija 18,000 plus or minus. Mela ħakka tajn, alright, mal-luq ta' żmienek meta għandek tirtira, s-sitwazzjoni finanzjarja tiegħek jekk ma ppreparajtx għaliha bidlet fundamentalment. Mela il-sistema tal-pensjoni tagħna, okay, nerġa' ngħid, importanti dal-punt, ma ttikx pensjoni, tħul ta' pensjoni
li jirrifletti dħul tiegħek. U laqas tħallas għalih. Għax inti kull ma tħallas huwa 10% fuq is-ceiling ma tħallax 10% Fuq kollox. fuq 35,000, ġifieri inti qed tuħu dak li qed tħallas għalih. Sfortunatament, parti l-edukazzjoni li dal-aħħar snin, l-edukazzjoni finanzjarja u diskussjoni fuq il-pensjonijiet li bdiet u żammet baqgħet fuq l-aġenda mill-2004, ħafna nies għadhom ma jafux kif taħdem is-sistema tal-pensjoni. Jiena kont immexxi waħda mill-aħħar affarijiet li għamil dal-aħħar il-gvern kien tani il-privileġġ biex nissettja qafas biex nagħmlu edukazzjoni finanzjarja jisimha ġemma. Missibuha ġemma.gov.nt. U qabel ma tlaqt waħda mill-aħħar l-affarijiet li għamilna kien riċerka ta' kemm nies li twildu wara 1962, ġifieri il-kohort tiegħek, u nissuġġerilek anke taraħ inti, meta saqsejniehom numru ta' domandi, fil-maġġoranza assoluta ta' dawn id-domandi 90% irrispondew ħażin. Okay, mela, xi tfisser dik? Li jiena potenzjalment qed nieħu deċiżjonijiet li se jaffettwani mhux illum, se jaffettwani inti 25 years down the road, u kiena 40 years down the road, all right? Informazzjoni żbaljata li meta jista' jkun li naraf, all right? U l-probabilità għax aħna bħala umana din hija xejn id-dinamiżmu mbagħad huwa importanti kif tagħmlu. Aħna bħala umana mhux Malti, ġifieri, ma narawx fil-futur. All right? Insejħula miopja. All right? Ma naraw kien Ġappuniż, Amerikan, Ingliż, Brażiljan, ma narawx fil-futur. Qasna fuq sa jiġri għadha, min qatt daħlitlu f'moħħu l-Ewropa sa terġa' jkollha gwerra f'nofsha. Aħseb wara sa jiġri 40 sena oħra. So aħna magħmulin u probably hija safety mechanism ukoll. Mhux hekk hija safety mechanism ukoll. U mbagħad aħna mhux il-Maltin, aħna bħala uman imbagħtu wkoll minn dak li huwa inerxja. Mela, fejn tidħol l-inerxja? U jiena 40 sena oħra u iwa sena mela xahar id-dieħel għala biċċa xogħol ma mortx u iwa se nagħmilha 6 xhur oħra 40 sena oħra nilħaq. Tispiċċa ma tagħmilix. Issa, mela, il-fatt li l-sistema tal-pensjoni ma tikx dħul, right, li huwa viċin dak li inti kont qed taqla jekk id-dħul tiegħek huwa inqas mit-2/3 tas-ceiling. Ġifieri jiena d-dħul tiegħi kien 18,000 u nittikja kollox sa nieħu pensjoni ta' 18,000. Right, 2/3 tas-ceiling. Jekk jiena kelli 40,000 u nittikja kollox sa nieħu 40,000 sa nieħu 18,000. Mela, l-ewwel ħaġa rridu nassiguraw u n-nies għandhom jieħdu interess għax meta nitkellmu fuq l-irtirar. Right? Maħniex qed nitkellmu sena jew tnejn, qed nitkellmu fażi importanti u twila, right, tal-ħajja tagħna. Ġifieri jekk wieħed jistudja is-cycle ta' kif aħna bħala umana nġibu ruħna fejn jidħlu l-flus, right? Inti li ssib hija bejn 18-il sena l-ewwel income jew 24 sena kmur jew 22 sena meta mort l-università whatever. U ħadd l-ewwel job tiegħek, il-probabilità hija li sa tonfoq. Għandek l-ewwel income, u sa tisifer, sa tpixxiex, xtrajt il-karozza, eccetera. Meta tibda toqrob u aħna sort of lower will titwielet isu 31-32 years. Meta tibda toqrob biex issir f'engagement serju sa partner, tiżżewweġ, whatever, right, bejn 28 u 32. Kif konna nitkellmu dal-għodu li għandu l-opportunità juhu sajjajnuħ il-ġenituri tiegħu jew tagħha, okay? Ma mhux kulħadd għandu dik l-opportunità. Hemmhekk sa tidħol inti probabbilment fl-ikbar żewġ kosts ta' ħajtek.
Right, jekk ommok u missierek ma tawx flet, okay? Tixtri dar? Tixtri dar, u nafu kemm jiswaw u bli marata qed jolu, mela għandek mortgage, all right? So, Għak jkollok tifel, jiena tifla għandi, naf kemm kienet tiswili, you know, għandek 20 sena, għandek 20 sena. So, biżejja, mela, f'dak il-perjodu, all right, se jkun probabbli l-iktar perjodu diffiċli. Għandek momenti meta jibdaw l-iskejjel, għandek it-tfal, per eżempju. Jibdaw xi sport ġdid, jibdaw xi strument. Ekku, għandek karozza marla l-klaċ, u il-budget tiegħek kull jum, għandek dak li nsejħulu rainy day fund, waħda ħarbtek, you know. So, mbagħad mortgage jitħallas, it-tfal talqu, jom għadhomx jiddependu daqskemm kienu jiddependu qabel, bejn wieħed u ieħor għandek 50 sena. Issa, jekk inti ma bdejx tipprepara qabel biex dak il-gap araj bejn xittik il-pensjoni u xittik is-salarju, ma tibdax tipprepara qabel, 50 years is late. Alright, biex inti biex tibni safety net in 50 years is late. Alright, tista' tibqa' taħdem. Mbagħad min jaħdem għax hu pjaċir jaħdem, min jaħdem x'ma jistax hemm il-mod ieħor u sa jkollu jaħdem għax bil-pensjoni biss jew miskalkula jew whatever u jaħdem. So aħna dejjem argumentajna. Ħadet ħafna żmien biex tidħol u waħda minn dawk l-affarijiet kif konna nitkellmu l-aħħar darba kienet no-brainer u fl-opinjoni tiegħi Gonzi kien misled meta ġejna għal-third pension. Domna biex konna rekomandajnija fit-2004, daħlet wara tbidlet l-amministrazzjoni fit-2013, fit-2017 jekk missi żbalja daħħal fit-2015, 2016 daħlu l-ewwel prodotti li inti ġemma għall-irtirar tiegħek. Privatament, issa. Mela, għanajdu, inti tista' ġemma in any mechanism. Għand il-flus. Tista' tinvesti fi proprjetà. Għanix fi proprjetà, right? Imma tista' tinvesti stocks and shares. Ħafna nies jekk ħares lejn id-data, partikolarment dak li huma 35 and overs, għad nitkellem 2018 sar l-istudju. Ma jħossuhomx komdi jinvestu f'stocks and shares. Mhux bħal Amerikani, kulħadd għandu l-portfolio tiegħu, ma jħossuhomx komdi. Allura risk appetite huwa baxx. Allura jippreferixxu jinvestu deposits u dawn l-affarijiet kollha ma nafu. Fixed account Iva, fixed account, imma nafu bejn il-2010 u 2021 għana kienu inqas ma' 1%. Hekk ma kienu zero, ġifiri, ġenerazzjoni sħiħa ma ħadet xejn. U f'dak il-każ il-flus jitilfu l-valur minħabba l-inflazzjoni. Ekku, jitilfu l-valur minħabba inflazzjoni u silġa. Silġa d-dub. Mela, f'da kollu, f'ħdan da kollu, għadna isma' kif nistgħu nagħmlu mekkaniżmu li huwa attrajanti biex persuna specifikament, ġifiri għaxina fixed term deposit nista' nifru meta jrid. Mortgage nista' noħodha meta jrid, jekk għandi biex noħodha. U dan huwa il-private pension. Mela l-instrument jaħdem hekk. L-instrument jaħdem li inti bejn 18 sena sa minn 18 sena l-qoddim, tista' tuħu private pension. L-lum hawn ħafna fis-suq li jipprovduh. Skużawni. Ħafna li jgħaduh jipprovduh fis-suq, però għadna kif sanħajru di l-inertia li tkellimna fuqha, di l-miopja li tkellimna fuqha, kif will we overcome it? Ma vintajna xejn ġifieri pajjiżi oħra ilhom jagħmluh da diċaturi ta' żmien qabel. Qed imorru lura t-teorija tiegħek tal-bidu li jisma' titgħallem mill-iżbalji li jagħmlu, titgħallem mill-iżbalji li jagħmlu huma, nsemmilek eżempju, pereżempju, mela għadna isma' ħati tax credit, ħati inċentiv, all right? U s-sistema ġiet iddiżinjata
li persuna sa massimu ta' 3,000 euro fis-sena kontribuzzjoni, right, inti skont il-pakket li tuħu. Ma dawk li għedin maħħom aħna, miżerjament tagħmel 60 euro fix-xahar. Oħrajn ma nafx ma skont ma min tmur insomma. Alright, però hekk inti tagħmel 30,000 euro qed ngħid, 3,000 nixtieq. Hekk tagħmel 3,000 euro fis-sena għandek tax credit ta' 25%. Fi 25% tax credit huwa 700. 25% fuq dawk 3,000. Li huwa 750. Mhux tuxata. It's good. Can it be better? Dejjem, right? Mbagħad nitlu ħafna argumenti, is it a tax avoidance, is it a tax evasion, is it a new saving, is it a substitute saving, ċen dejja in-nies. Mbagħad hemm ħafna argumenti bħal kollox. Mela, issa, kif meta niġu biex inġemmaw, hemm prinċipju sempliċi ħafna, right? Li huwa time, ħin u compound. Time and compound. Melek jiena ta' 25, dejt inġemma 1,000 euro, naqsamhom 80 kemm jiġu 80 euro, 85 euro fix-xahar, all right? Nice. Over 40 years, plus l-interessi, all right? Dak u nuħdu return baxx over 40 years ta' 2%, 2.5%, għandek kitti ta' 75,000 euro. Plus il-tax credit li kunħat waqt dawk l-40 sena. Issa, waħda mill-lezzjonijiet li tallimna, u l-Ingliżi reġgħu repetuha, nifhem għalfejn imma naħseb huma żball. Kienet li inti stajt tillikwidah dan il-xismu, dan l-investiment li qed tibni, right? U x'ġara ħafna nies mhux tillikwidah dejjem, imma meta tiġi biex tuħdu, right? Meta mal-rata tal-irtirar x'inti għalhekk daħħaltu, kont toħdu kollu cash. U x'ġara ħafna nies nefquhom holidays il-Bermuda, Bahamas, u għalfejn baqa bl-istess problema. U n-nies baqgħu bl-istess problema. Allura dik kienet lezzjoni għadna li aħna ma rridux hekk. Infatti il-modell. Ma tillikwidhomx kif ħatoħolhom? Mela aħna l-modell li kreja aħna hija li meta niġi biex nillikwida, ma nħudux kollu, nuħu 30%. Mbagħad tuħdu biċċa. Mbagħad nuħdu biċċa. U dak il-30% nuħdu tax free. Mela jingħad nuħu il-credits, right, over the period li jena nibnijom. Issa ġviri inti xorta tħallas il-taxxa fuq dak, bux il-30%, il-70%. L-oħrajn tħallas il-taxxa fuqhom iva. Mela, tlaqna?